dal tibda titħaddem skema ta' madwar 65 miljon euro li minna sej benefikaw iktar min 800 intrapriza zaru medji. Għaldani deputat prim ministru Luiz Grek waqt la' mis-sensi la gvern jisma. La' li matula kienu elenkati diversi inizjattivi u proġetti li saru tu dawn laħar sentenu nofsu li kienu kruċjali biex il-pajis ikompli kompli jizviluppa għamilna xoll fuq 58% tal-programm elettorali kolla. Iġifiri għahna għamilna bej u għiħor, jek kalkula tajjeb, il-fuq minn 492. b'dejna xoll li jew l-esti kolla dal-proposti jew nkella għandhom iktar minn 50% tal-kontenut tagħhom l Lewis Grex tqar li l-weda elettorali li r-renumerazzjoni tal-membri parlamentari tkun i fuq la tendenza taħħom mistenja tkun i-prezentata l-waqfa tas sajf tal-parlament. Fid-daw ta' situazzjoni fil-Greċja, Luiz Grex tqar li l-Europa bħalissa d mill-aktar perjodu diffiċ li li għatt esperienzat. Zet li sfid oħra u referendum dwar isħubija fil-Renjunit u għal li l-pozizjoni tal-gvern malti i ċara dik li lesti jappoġġja l renju Unit fil-fora internazzjonali, iżda ma jaqbilx li jsir tibdil fit-trattatta tal l Il-Segretarju Parlamentari Jin Borċ tkellem fost loħrajn dwar l-iskema ta' panelli fotovoltajiċi li tnedid dan l-aħħar u li għal interess kbir. Meta mistoqsi dwar il-burokrazija fil-qasam tal-Fondi Ewropej, il-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej u l-Presidenza tal-2011 għal li ċertu burokrazija jgħan neċessarja għax sens ta' kontabilta'. Minkejja dan, żdied l-istituzzjonijiet Ewropej qed kull ma jiżviluppaw il-proċeduri tagħhom bil li ċerta burokrazija tkun eliminata.